nitkellmu issa dwar l-ADHD. Mana fl-istudio għandna l-Chris McGowan. Chris huwa minn California propjament, però ilu jgħix ħafna Malta u għalhekk jifhimna bil-Malti, jista' jitkellem ftit bil-Malti, insomma ħanġaħġuha b'xi mod Chris. Xi ħaġa nirranġaw. Chris huwa persuna li għandu l-ADHD, l-Attention Deficit Hyperactivity Disorder. U apparti minn hekk għandu tifel ukoll bl-ADHD. Interessanti rajt fuq il-gazzetta tal-ħadd il-kummenti tagħkom bħala assoċjazzjoni tal-ADHD fejn qed tgħidu li s-sistema edukattiva mhijiex lesta biex tilqa' persuni bl-ADHD. Spjegalna naqra x'rid tfisser. Mhijiex lesta as such biex tilqa' persuni bl-ADHD. Il-mod kif it-teachers għamata m'għandhomx training as such biex m'għandhomx training li għandhom bżonn. Nikkonferma jien. Għax inti teacher ukoll tizzjana. To deal ma' daw it-tfal li għandhom l-ADHD. U mhux huma biss anke l-essays li jaħdmu magħhom, they do not have the training li għandhom bżonn ukoll biex jieħdu ħsieb daw it-tfal. Ġifieri jieħdu kors qasi jitfgħuhom bħala l-essay u ma jafu Kiena Chris, jiena nħossni mweġġa li jitfgħu li fil-klassi tiegħi tfal li għandhom ADHD u jiena ma nkunx naf jgħutuni biċċakkarta jgħidu l-isma dan it-tifel għandu hekk. Imma jekk jiġri xi ħaġa jiena x'se nagħmel fil-klassi fejn hu l-kors taf kif u jiena dejjem inħamba u ngħid kieku hemm kors aqbad dawn l-affarijiet biex it-teacher tkun iktar forsi għandi iktar tarif kif teħhandli għas-sitwazzjoni ġo klassi, jiena ngħidlek li t-teachers imorru żgur għaliha. Għattajtek, the-fondazzjoni the ADHD Family Support Group Foundation has been established since 1996. It was funded by 3 parents li dak iż-żmien Malta ma kienx hawn idea at all x'inhu l-ADHD. And they got it aware. It's now a recognized thing. Anka they've brought in a lot of support. U wkoll jagħmlu training courses għal teachers u LSAs, support groups. Minu interessat, Chris, minu interessat, dawk it-teachers li huma interessati li min jeddhom għax għalissa s-sistema edukattiva da ma tipprovdix. Iktar il-qoddim ukoll għax il-Ministru tal-Edukazzjoni jinsab imsiefer nieħdu wkoll il-kummenti tiegħu dwar dan il-każ x'lest li jagħmel għax ovvjament gvern ġdid u allura nimmaġina jkollu l-proġetti tiegħu. Però min jeddu issa irid jipparteċipa fil-courses li toffru intom? X'irid jagħmel? Jekk if they contact us, you contact Mana such either through the website, which is adhdmalta.org, the Facebook page is facebook.com/ADHDmalta. You contact Jana and they can provide them l-informazzjoni kollha as such li għandhom bżonn. Mhux teachers u LSAs based. Ġenituri. L-iktar ġenituri u people like coach trainers they've done some seminars or things with coaches ta' football u nurseries biex jgħalmuhom how to help deal daqsxejn aħjar ma' daw it-tfal. Għax kif kont tajt fil-gvern hawn Malta s'issat m'hawn xejn li jgħallimhom u jispjegalhom x'hemm mhux ta' ma rridx niftihom ħażin, però ma naħsibx li hemm bażi soda biżżejjed illi wieħed jaffaċċja taf kif wara kollox l-għan tat-teacher huwa li jittejn. Fis-sens li inti tmexxi klassi u mhux lil daw it-tfal twarrabhom mhux. Problema oħra li hemm daqsxejn one of the biggest problems that they face ukoll hija li hawn ħafna denial fuqha. U kemm ġenituri. Riċentament dejna nisimgħu bil-problema tal-ADHD. Qabel konna ngħidu dan it-tifel mhuwiex tajjeb għall-iskola. Issa nafu li hawn dan il-problema. Le, anzi, bil-kontra. You look at some famous people as such, Einstein, Henry Ford, Walt Disney, daw kollha they all have ADHD. Tmur għal ċerti nies ta' żmien, you've got Tom Cruise, Jamie Oliver, daw kollha nies ġifieri with ADHD. Kif kienet taffettwak lilek u kif qed taffettwa lit-tifel l-ADHD? Meta kont qed l-iskola kelli l-iktar teacher tal-Ingliż dejjem jgħid li tikteb isek tiġieġa jew anke kidba u hekk kollox disastru. Attenzjoni, as such m'hemm xejn, there's nothing li jżommok daka. Infatti kont spiċċajt mill-iskola ma għamiltx eżamijiet xejn, u mbagħad erġajt once I learned how to deal with myself. X'in tallimt
essaċ nikkontrolla ġismi, nikkontrolla my actions. U bat reġgħet mort l-iskola, eżempju biex naqra ktir, ma nistax noqgħod bejda naqra. M'għandekx mhux ħajna xejn. U t-tifel l-istess? Il-tifel l-istess. Li kon nagħmel, mamma kellha darb 3 solari, tira u nieżel taraġġ, naqra. Għax ma jnexxilek. Ma trid xi ħaġa oħra fl-istessin, għax moħħok qed jiffoka fuq ħafna affarijiet differenti fl-istessin. U moħħok inkoll jaqbes minn ħaġa l-oħra. U meta ħaġa jekk jirnexxielek tikkonċentrah kollu, you get what I call, and some people call, super concentration. Tant tifoka fuq oġġett li titlef kollox minn madwar, tinsa kollox. And it's a positive aspect. It's ADHD, it's not a negative thing. As long as you know how to control it, it's it's beneficial as such. Dik għad il-problema, għamma taw dik l-istigma il-ħagġa li anke smaj tobba jgħidu għakoll u anka people in the education department jgħidlek dana ħadd it-timbraħ bl-ADHD, ħadd għamija ħajtu kollha. Mhuwiex ħaġa ta' timbru, mhix ħaġa ħadba. It's something positive with a lot of side effects. Nara jiena. Qed taħsbu biex fil-jiem li ġejjin turu wkoll is-sibijiet tagħkom lill-gvern preżenti? Inkollu jikkomunikaw mal-gvern u hekk anke meta kellna l-meeting kellna Ministru Bartola. Ministru Bartola ġie hemmhekk. Jitkellmu ħafna ma' ministri, il-problema li hemm essaċ li l-ministri ma jitkellmux bejniethom essaċ. Meta tkollok oġġett tmur għand dipartiment wieħed, ma tmur għand dipartiment ieħor. Dik ukoll dan jgħaddilek l-informazzjoni kollha minn naħa l-oħra. Tkun ħafna iktar faċli, għax kull darba tmur għad-dipartiment xi terġa' toqgħod tibda kollox mill-bidu. Ġifieri issa aħna niftu hawnhekk l-appell għall-Ministru tal-Edukazzjoni jew kellha nkellem għall-Ministeru tiegħu sabiex ukoll jgħidilna l-pjanijiet tiegħu għall-ADHD li jiena ċerta li ser ikun hemm pjanijiet hekk ukoll kif gvern ġdid għadu wkoll irid jagħmel il-pjan tiegħu. Ser immorru grazzi ħafna Chris tal-li kont magħna, ser immorru għall-mument ta' riklami jibqgħu magħna għall-aħħar parti ta' Breakfast News.